Tul l-ewwel kwart ta' din is-sena kienet irreġistrata żieda fin-numru ta' viżitaturi u l-iljieli li t-turisti qattgħu fi-stabbilimenti ta' akkomodazzjoni kollettiva. Skont statistika pubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, in-numru ta' viżitaturi żdied b'16.4%, jiġifieri 397,518 meta mqabbel mal-istess kwart tal-2017. Dan fil-waqt li n-numru tal-iljieli fl-ewwel kwart tas-sena laħħaq il-1,848,171 lejl illi tfisser żieda ta' 12.7% meta mqabbla mal-istess perjodu fl-2017. L-ikbar numru tal-iljieli kien irrappurtat f'lukandi ta' 4 stilel illi ammontaw għal kważi 938,000 lejl jew 50.7% tat-total. Matul Marzu ta' din is-sena kien hemm 184 stabbiliment attiv ta' akkomodazzjoni kollettiva b'kapaċità netta ta' 17,655 kamra tas-sodda. Fuq livell reġjonali n-numru ta' viżitaturi f'Malta ammonta għal 381,287, jiġifieri 16.8% aktar meta kkumparat mal-ewwel kwart tas-sena li għaddiet. In-numru totali ta' viżitaturi u l-iljieli mqatta f'Għawdex u f'Kemuna żdiedu b'7.7% u 10.1% rispettivament meta mqabbla mal-ewwel kwart tas-sena li għaddiet.